L-istennija l-2018 meta l-kapitali tagħna tkun iċ-ċentru tal-kultura Ewropea qiegħda kull ma jmur tikber bil-preparazzjonijiet isiru iktar maġla. Iżda l-belt tagħna se ssegwi bliet oħra li kellhom l-istess sunur li mat-tokki ta' nofs il-lejl tal-2017 ħadu dan it-titlu dawn iż-żewġ tibliet oħra. Aarhus fid-Danimarka u Paphos f'Ċipru se jkunu li bliet kapitali Ewropea għal din is-sena fejn il-programm se jibda fil-21 u fit-28 ta' Jannar rispettivament. Aarhus faslet il-programm Rethink fejn se timbotta biex iċ-ċittadini jarfu kif l-arti u l-kultura jistgħu jbidlu t-tendenzi ekonomiċi u soċjali tal-pajjiż u kif l-aħħar mill-aħħar dan is-settur jista' jipprovdi soluzzjonijiet għal sfidi komuni. Fost avvenimenti oħra li se joħonqu l-belt tul din is-sena hemm wirja teatrali dwar il-Vikingi, karattri li sawru parti importanti mill-istorja Daniża, esibizzjoni artistika mal-kosta u festival letterarju għat-tfal fost oħrajn. 2000 kilometru fil-vant, Paphos, l-ewwel belt Ċipriotta b'dan it-titlu, se tkun qed tiffoka fuq il-bini tal-pontijiet bejn kulturi u kontinenti differenti. Il-pajjiż ħa vantaġġ mill-fatt li jinsab bejn il-vant nofsani l-Ewropa u l-Afrika ta' fuq biex fil-programmi saħħa relazzjonijiet bejn dawn l-inħawi. Paphos se titrasforma ruħha f'palk miftuħ fejn il-kultura Ċipriotta u l-leġendi se jerġgħu jkunu ċċelebrati u jiltaqgħu mal-ħsieb modern. Hawnhekk se terġa' tingħata l-ħajja lil-għajdut antiki marbutin mal-belt bħal leġġenda ta' Pigmalion u Galatea permezz ta' mużika u sfin. It-titlu għal Kapitali Ewropea għall-Kultura twilet fl-1985 fejn diversi bliet Ewropej b'dimensjoni b'saħħitha iħeġġu l-parteċipazzjoni taċ-ċittadini u jużaw il-kultura u l-istorja għall-iżvilupp tal-pajjiż. It-titlu nnifsu għandu legat b'saħħtu mhux biss fis-settur kulturali iżda anke f'dawk politiku, ekonomiku u turistiku. Fl-2016 Wrocław fil-Polonja u San Sebastian fi Spanja kellhom dan it-titlu u fl-2018 minn barra il-Belt Valletta se jkollha dan l-unuru kollu Varden fl-Olanda.